Il-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar approva b'mod unanimu l-proġett tal-flyover tal-Marsa li għandu lan li titnaqqas il-konġestjoni tat-traffiku. Il-proġett jinkludi pjan li triq titwessa u l-kostruzzjoni ta' roundabout ġdida minn barra l-flyover innifisha. Se jkun hemm ukoll żieda ta' madwar 400 siġra minn barra bidla fil-mod kif jgħaddi t-traffiku. Vot li ttieħed wara smigħ tal-Awtorità tal-Ippjanar, il-membri kollha vvotaw favur il-proġett bir-rappreżentant tal-Oppożizzjoni Ryan Kallus iddeskriva l-proġett bħala wieħed bżonjus u rrimarka l-fatt li fil-preżentazzjoni li saret minn Transport Malta lanqas biss jissemma darba il-kumpless tal-Istazzjon Laburista 1 li ma ġenbu se tinħoloq żona ta' parkeġġ ġdida. Dan minkejja li matul il-preżentazzjoni issemma kollox mill-fabbriki u ċ-ċimiterju tal-Addolorata sal-billboards illegali illi wieħed isib mal-ġnub tat-triq. Jidher ċar illi sar tentattiv qawwi biex din il-binja tiġi akkomodata b'dan il-parking qudiema. U allura naħseb jiena il-nies mhumiex boroħ, naħseb illi nsemmu l-affarijiet kollha u din ħaġa li apparti integrali f'dan il-proġett ma tissemmix. Naħseb hija xi ftit m'għandix tkun għalkemm irrid nuri naħseb li d-deċiżjoni jiena minn fuq illi din il-ħaġa tiġi hekk. Ryan Kallus innota li fl-aħħar ittieħdet ukoll id-deċiżjoni li s-servizzi ma jibqgħux jgħaddu minn nofs it-triq imma mill-ġnub f'culverts apposta.